Jinsab għaddej ġmielu x-xogħol ta' restawr fuq l-aktar torri antik f'pajjiżna, dak ta' Winja Court f'San Pawl il-Baħar. Dan huwa xogħol ikkoordinat minn din l-Art Ħelwa, iżda seta' jkun possibbli biss grazzi għal fondi Ewropej u l-għajnuna tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Għal-kuratur ta' Torri Martin Vella, dan ir-restawr huwa xi ħaġa tal-akbar valur u li kienet ilha mistennija. Dan huwa rigal sabiħ għal din għal-għaqda tagħna li qed bil-fondi li ġew mogħtijin mill-Malta Tourism Authority qed nagħmlu dan il-proġett f'wieħed mis-siti li huwa wieħed mill-ewwel wieħed li ġie mogħti mill-Gvern f'idej din l-Art Ħelwa. Ix-xogħol fuq it-torri għandu jieħu total ta' 28 ġimgħa u għalkemm kollox miexi skont kif skedat, hemm bżonn ċertu reqqa fil-mod kif isir. Miexi bil-kawtela kollha għaliex binja ta' dil-kwalità li għandha il-fuq minn 400 sena trid tagħmel attenzjoni partikolari kif isir ix-xogħol ta' restawr. Kollox miexi skont il-programm. Dan it-torri kien l-ewwel wieħed li nbena mal-Kosta Maltija u nbena fuq ordni tal-Gran Mastru Alof de Winja Court fl-1610. Dan it-torri kien jintuża wkoll fi żmien l-Ingliżi, tant li waqt ir-restawr kien hemm sejba interessanti li tmur lura għal dan il-perjodu. Cables ta' żmien l-Ingliżi li kienu moħbijin bejn il-ħitan tas-swar tat-torri għax wieħed jiftakar irid li waqt it-tieni gwerra dinjija dan it-torri kien jintuża bħala telegraph post, kien link importanti għal Navy Ingliża u wara l-gwerra dan intuża bħala telephone exchange center. Mistoqsi dwar x'għamel l-aktar ħsara lil dan it-torri, Martin Vella qal li dan kien l-element naturali, anki għaliex it-torri jinsab viċin ħafna tal-baħar.